Tim magħmul minn riċerkaturi u inġiniera Maltin temm il-proġett Malta Hip li ra l-iżvilupp ta' ġok ġdid għal ġenbejn b'design differenti li lan tiegħu huwa li l-ġok iservi għal iktar żmien minn dawk li hemm bħalissa fis-suq. Il-professur Pierre Xkembri Wismajer spjega kif l-idea nibtet wara li osserva kif il-kundizzjoni tal-artrite ma tolqotx ħafna l-aksa. Bekk f'Malta stess ġie ddiżinjat u manifatturat ġok tal-ġenbejn li juża l-istess mekkaniżmu ta' moviment tal-aksa. Għal kif wara proċess ta' testjar f'laboratorju fil-Ġermanja, ir-riżulta li dan il-ġok b'disin ġdid jittiekel 4 darbit inqas mill-ġogi li jintużaw bħalissa. Jidher li jittiekel bejn 3 u 4 darbit inqas minn ġok normali. Ġifieri jekk ġok normali ġo persuna ġo pazjent idum 15-20 sena jista' jkun li tagħna jdum il fuq minn 40 sena. Issa ovvjament dak ikun ta' benefiċċju kbir għax jekk ikollok pazjent ikollu bżonn li jbidlulu ġok ta' 50 sena, ngħidu da tagħna ħajibqa' sa 90 sena. Il-professur Wismajer spjega li issa se jibdew diskussjonijiet ma' kumpaniji ta' manifattura biex dan il-proġett ikun jista' jinbih fis-suq. Nibdew nitkellmu ma' kumpaniji kbar li jistgħu jagħmluh huma stess u jwassluh sas-suq fejn imbagħad jista' jibda jintuża mill-pazjenti. James Foden mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija esprima sodisfazzjon tiegħu għas-suċċess ta' dan il-proġett. Għal volja l-proġett issa bħala riċerka huma jista' jkomplu jibbenefikaw minn ċertu vouchers ħanajdu hekk li huma optional biex ngħinuhom ukoll fuq business planning, fuq initial patent application biex huma jkun jistgħu jersu iktar quddiem biex xi darba dan il-prodott ikun jista' jinbih fuq is-suq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.